Xi ħaġa li pajjiżna żgur jiddistingwi ruħu minn oħrajn huma l-festi tradizzjonali fil-lokalitajiet. Bil-pjatesta li bliet u l-irħula mżejnin bl-armar meravigliuż u mimlijin bin-nies, għandna reputazzjoni b'saħħitha kif is-sema nixelu bil-blalen tal-kuluri permezz tal-arti fil-piroteknika. Kull ġimgħa bosta lokalitajiet jiċċelebraw il-qaddis patrun tagħhom u din id-darba imiss ukoll ħararawr. L-erba' filgħodu għan jużar il-kamra tan-nar ta' San Bert f'din il-lokalità fejn seta' jara l-aħħar tħejjijiet qabel spettaklu ieħor tan-nar. Tkellimna ma' Tony bil-licensee tal-Kamra tan-Nar li spjeganna x'inhu mistenni għal dawn il-jiem li ġejjin, hekk kif kollox jibda mill-erba' stess filgħaxija fl-ewwel tridu tal-festa ta' San Bert. Il-programm ikompli l-ħamis u l-ġimgħa filgħaxija bi spettaklu tradizzjonali differenti u akbar minn snin preċedenti. Il-qofol tal-ġimgħa tal-festa jintlaħaq is-sibt filgħaxija bi spettaklu mill-isbaħ tan-nar sinkronizzat mal-mużika u setta mortali oħrajn biex jikkomplementaw. Żarb qalilna kemm ilhom jippreparaw għal din il-ġimgħa tal-festa li tfisser ħafna għalih din is-sena hekk kif l-ewwel darba f'7 snin li l-festa ġejja fil-ġurnata kif suppost. Mill-lata tal-festi, ix-xogħol tant huwa trement li iġibek addict tiegħu. Imma jien is-sodisfazzjon tiegħi li nidħol il-knisja, kulħadd ikun qawwi sħiħ, kulħadd ikun ħa pjaċir, u nkunu tajna pjaċir lil ħadd ieħor. Imma li tidħol il-knisja qawwi sħiħ jien, dak is-sodisfazzjon. Żarb temm bl-appell tiegħu lil dawk kollha dilettanti mhux l-inqas dawk li qatt ma żaru l-lokalità ta' Ħararawr fil-ġimgħa tal-festa. L-appell tiegħi huwa jekk ma tippruvax ma tistax tiġġudika, jekk ma tarax. Aħna bil-mod qed nibnu isimna, maħniex xi kamra tan-nar enormi, maħniex xi kamra tan-nar kbira, imma bin-naqra tagħna